Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. L-attitudni tal-oppożizzjoni fl istituzzjoni tal-pajjiż hija inaċċettabbli. Dan kien il-messaġġ ewlieni li ħareġ waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista indirizzata mill-Ministru Jonathan Tart u mid-Deputat Parlamentari Randolph De Battista. Huma saħħu li l-arroganza tal-oppożizzjoni mhux biss hija bla limitu, iżdija wkoll arroganza ta' min jemmen li dak li jagħmel ukollu tajjeb u dak li jagħmel ħadd ieħor huwa ħażin. Fid-diskors tiegħu tul il-konferenza, id-Deputat Randolph De Battista sostna li quddiem dan l-aġir il-Gvern se tadotta attitudni populista bħall-oppożizzjoni imma minflok għażel triq differenti. De Battista qal li l-poplu mill-politiċi tiegħu jistenna maturità. Bħala gvern irridu nieħdu l-passi kollha meħtieġa fl-interess nazzjonali. Il-bieraħ rajna attitudni arroganti mill-oppożizzjoni u mhux taf xejn ħafna nies dalgħodu qamu u jgħidu aħseb u wara kieku jkunu fil-gvern. Min-naħa tiegħu il-Ministru Jonathan Tart sostna li għal kontrarju mid-dibattitu tal-bieraħ dwar is-sentenza marbuta mal-konċessjoni tal-isptarijiet lil Stewart ħarġet bl-aktar mod ċar is-serjetà fil-mod kif qed jimxi l-Gvern. Irrimarka wkoll dwar l-importanza li l-Prim Ministru Robert Abela jesponi l-fatti veritieri brabta mad deċiżjoni tal-qorti. U mek tara l-konfużjoni, l-inkonsistenza u l-qerq tal-Partit Nazzjonalista li tiġi bil-forsi ffaċċat bil-fatti. Huwa dak li jagħmel il-Prim Ministru l-bieraħ li ffaċċa l-oppożizzjoni bil-fatti biex verament nassiguraw li fi żmien u fil-mument opportun, inkluż fil-fora opportuna, nieħdu u nkomplu nieħdu d-deċiżjonijiet fl-aqwa interess nazzjonali.